ġi jiffirmat l-investiment tal-small grant schemes ma' seba konsilli lokali meqjusa bħala lokalitajiet urbani sabiex iwettqu proġetti fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Il-konsilli lokali li ffirmaw dawn il-ftehim huma Santa Venera, Ħaltarxin, Raħal Ġdid, il-Marsa, il-Birgu, Taslima u l-Isla. Bejnietom dawn is-seba' kunsilli se jingħataw kważi 700,000 euro. Il-Ministru José Herrera flimkien mal-Ministru Carmelo Abela u s-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzot Soppardi ippresedew dan l-iffirmar. Il-proġetti jinkludu żviluppi soċjo-kulturali kif ukoll edukattivi. Se jingħataw ukoll servizz ta' mobilità u aċċessibilità lil persuni vulnerabbli. Dawn il-proġetti se jkunu qed jippromuovu l-inklużjoni soċjali fost oħrajn. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera awgura lill-Kunsilli Lokali li gawdewn minn dawn il-fondi fil-waqt li l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela spjega kif permezz dawn il-fondi l-Kunsilli Lokali se jkomplu jgħinu sabiex ikun hemm riġenerazzjoni fiżika, ekonomika u soċjali fil-komunitajiet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi qal li din l-iskema li qed tiġi finanzjata permezz ta' fondi Norveġiżi hija miżura oħra li se tkun qed tinċentivi iktar xogħol proġetti favur komunitajiet isbaħ. Is-Sindki ta' Ħaltarxin u tal-Birgu fissru l-proġetti li wettqu bil-fondi. Għalina din l-iskema ta' Norwegian Funds kienet ħafna importanti għall-komunità tagħna ta' Ħaltarxin. Il-Kunsill Lokali benefika mill-fondi biex stajna nagħmlu librerja ġdida residenti qed fi stat ta' abbandun, għamilna wkoll kamra għal-lectures tal-computers u affarijiet oħra li jintużaw għall-komunità, kif ukoll id-dressing room tal-grounds tal-Five Side. B'din l-iskema ħadna biex il-finanzi biex nagħmlu lift. Lift fil-berġa tal-Ingilterra, binja kkalkulata l-ewwel grad storiku u din il-binja se tibda tintuża għall-anzjani matul il-ħin tal-ġurnata. Żgur illi minn dawn il-fondi kienet se tkun ferm diffiċli biex dan il-proġett tal-lift isir f'din il-binja.